Għaliex isiru l-netted statement u d-dikjarazzjoni? Parti minn id-dokumentazzjoni neċessarji huma il-meti statement u d-dikjarazzjoni. Il-meti statement, x'inhu meti statement? Meti statement fil-preżent għandna tliet kategoriji: meti statement tal-excavation, meti statement tad-demolizzjoni u meti statement tal-bini. Issa l-meti statement tal-demolizzjoni, speċjalment u tal-excavation, jiddependu jekk iż-żvilupp għandux jew demolition jew excavation. Jista' jkollu tnej u jista' jkollu wieħed minnhom, jista' ma jkollu xejn. Imma dawn daw id-dokumenti x'jagħmlu dawn jispjegaw il-proċess ta' kif ħajsir ix-xogħol. U wkoll kif ħajaffettwa lil-terzi. Il-terzi ifisser lil-ġirien, il-binjiet ta' maġenbhom u anke lit-triq sa ċertu punt minn fejn ħajgħaddu l-inġenji biex isir ix-xogħlijiet. U d-dikjarazzjoni pratikament li tikkonferma dawk id-dokumenti min għamilhom u dal-affarijiet ukoll.